Attivitajiet bħal dawn huma turija ċara tal-ħidma li jagħmlu l-bdiewa, is-sajjieda, ir-raħħala, produtturi lokali, kooperattivi u produtturi agrikoli f'pajjiżna. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Burġ f'kummenti illi tal il-medja wara li żar l-Agrifair illi fija qed jipparteċipaw numru ta' kooperattivi, produtturi lokali, bdiewa u raħħala u anka sajjieda fost oħrajn. Kellim diversi bdiewa, sajjieda u produtturi Maltin lokali illi jaħdmu hawnhekk ġew biex jippromovu il-prodott lokali, il-ħidma tagħhom u ovvjament anke l-isfidi li jkollhom għaliex fl-aħħar mill-aħħar xi titkellem magħhom tinduna b'diversi sfidi li għandhom u rridu naraw kif nagħtuhom is-sostenn u l-appoġġ biex ikomplu jaħdmu. Alex Burġ insista dwar il-ħtieġa li nkomplu nsaħħu l-prodott lokali bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq illi gvern ġdid nazzjonalista ikompli mhux biss attivitajiet minn dawn sabiex ikompli jippromuovi l-prodott lokali iżda jsaħħaħ dan is-settur bil-fatti. Naħseb li affarijiet bħal dawn huma importanti li nkomplu nsostnuhom u nkomplu nippromovuhom, jiġifieri meta nara affarijiet bħal dawn ngħid illi f'affarijiet bħal dawn irid ikun hemm kontinwità, irid nkomplu nibnu fuqhom għaliex hija xi ħaġa pożittiva li tagħti loku spazju lill-bdiewa lill-sajjieda lokali li jkunu jistgħu jippromovu l-prodott tagħhom u l-ħidma tagħhom u aħna rridu nkomplu nibnu fuqha. Matul din l-attività, Alex Burġ intlaqa' tajjeb ħafna minn dawk kollha preżenti li tkellmu miegħu kemm fuq id-diffikultajiet u anke l-opportunitajiet li jġib miegħu dan is-settur, filwaqt li rringrazzjaw li dejjem isibu lill-Partit Nazzjonalista ta' spalla. Bosta familji spjegaw kif huma ħerqana sabiex Gvern Nazzjonalista jinvesti aktar fil-produtturi lokali. L-Agrifair tittella kull sentejn fejn preżenti mhux biss ikun hemm fost oħrajn raħħala jeħilbu l-bejjem għal ħalib flimkien ukoll ma' varjetà ta' xejjex, pjanti, ħut u laħam, iżda wkoll sezzjonijiet edukattivi u attivitajiet għall familja kollha illi jqajmu interess u jżidu l-għarfien f'dan is-settur lokali ċentrali u tant importanti għal pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat minn Sera kif ukoll mix-Shadow Minister għall-Agrikoltura u s-Sajd Tony Bezzina.